Marina sena 1979 u l-31 ta' Marzu nofs il-lejl u l-ikbar festa li ħadd trattata. F'din is-sensiela ta' programmi jien kont hemm se niltaqgħu ma' numru ta' persuni li 46 sena ilu meta Malta ċċelebrata l-ewwel darba Jum il-Ħelsien kienu preżenti fil-Birgu. Fit-tieni episodju se jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna Mario Kutajjar li fl-1979 kien membru tal-Kumitat Festi Nazzjonali u li fil-Birgu kien mal-Ministru Agata Barbara u George Zara li kienu membru tal-Kumitat Organizzattiv li ħassib il-programm ta' attivitajiet li saru għal Jum il-Ħelsien fl-1979. Jien dak iż-żmien kont fil-Kumitat Festi Nazzjonali kienet ħatritni s-Sinjorina Agata Barbara, kienet Ministru tal-Servizzi Soċjali u Kultura tal-li għandhom x'jaqsmu flimkien. Imma fejn kienet tmur Agata Barbara kienet tmur il-kultura magħha. Xi ħaġa li anke fil-ħamsinijiet kienet Ministru tagħha wkoll. U l-festi kienet inkarigata minnhom min niftakar nies bħal Joe Attar ta' Żejtun, nies bħal Franz Ripar, nies bħal Johnny Bezzina ta' Għawdex, George Zara li iktar tisimgħu milli taraħ, għax George Zara insomma leħnu bħal tiegħi wassal. Jien niftakar li dakinhar fit-30 ħriġna mill-Ministeru Agata Barbara u jien kien tard, ġifieri mhux kmieni wisq. U konna qsamna bil-baħar li baqgħet impressjonatni f'moħħi mhux iċ-ċerimonja per se, għax iċ-ċerimonja peress li kont fiha. Allura wieħed jistenna x'kien ġej. Imma l-impressjonatni li n-naħa ta' dwana konna nżilna bil-karozza ħdejn id-dwana tal-Belt, id-dwana kienet mimlija nies. Aħna rridna naqsmu bil-baħar biex immorru lejn il-Birgu, però kienet mimlija nies jgħidu we love the British, eċetera, eċetera, ġifieri mhux qed jiċċelebraw il-Ħelsien, donhom qed jibku il-Ħelsien. U niftakar il-Agata Barbara tirrabja kemm tirrabja. Naħseb li anke daqqet fuq il-karozzi kellna dakinhar. U mbagħad konna qsamna bil-baħar u l-baħar kien imċaqlaq kien maltemp. Il-baħar kien imċaqlaq u fil-fatt qalulna l-awċin li kellhom esperjenza kera huma ġejjin bil-vapur ukoll. Li jekk min isser żball kien trakka wkoll mal-mol ħalli jilqa' l-maltemp ukoll. Il-ċerimonja kollha tmexxiet minn fejn illum hemm il-Mużew Marittimu. Hemmhekk hemm tieqa li tagħti fuq il-pjazza u minn hemm kienet miftuħa u kienu qed jaraw kollox. Dak iż-żmien mhux bħallum. Illum kollox elettroniku, kollox virtuali, kollox ħaġa u kollox oħra u big screens u dak iż-żmien ma kien hemm xejn minn dak kollu. Imma kienet festa popolari immens, kienu damu għaddejjin żmien il-festi, festi popolari, mhux ħafna protokolli, imma festi popolari li fihom iċċelebraw in-nies, gruppi minn barra kienu ġew li baqgħet sabiħa, il-belt kienet mimlija, kien hemm il-parata, speċi takeover bejn l-Armata Maltija u dik Ingliża, u fejn il-Maltin, il-soldati Maltin ġew mill-qwa b'applaws kbir bil-Maltin minn kull fejn għaddew. Ovvjament fil-għaxija mid-dinjitarji, il-qofol bid-dinjitarji n-nies Maltin kien hemm it-triq kollha mimlija, il-parati kien hemm il-korpi tax-xogħol, allura kienu n-nies li bnew u ħadmu f'ħafna affarijiet li l-isfilata tagħhom ma kienx bl-armi, kienet bil-bnadar Maltin, twal, sfilati twal. U ovvjament il-qofol intlaħaq meta minn toftela jiexel it-torċa wara id-diskors ta' Anton Buttigieg li tela jiexel it-torċa u ħabidej niftakar in-nies li kienu skjerati, l-4 nies li kienu skjerati
bħal fuq il-monument ta' Antonaġus li huwa ċar quddiem għajnej anke meta telat il-bandiera Maltija li kienet xi ħaġa. Għan-nies forsi dik kienet il-qofol li niżlet il-bandiera Ingliża u telat il-Maltija. Jien naħseb il-qofol kien intlaħaq qabel meta minn tofra l-miri tiegħu jintlaħqu meta beda nieħdu l-indipendenza ta' bilħaq bil-mod il-mod fis-7 snin ta' qabel. Taħt Mintoff ma tistax tkun daqshekk ħali, ejja ħalli npoġġuha. Però l-ispejjeż li kien hemm kienu kawti li niftakar, kienu kawti immens. Ġifieri kienu differenti qed inkejlu b'mod li mhux sew għax illum anke t-teknoloġija tollilek ħafna prezzijiet. Dak iż-żmien ħafna affarijiet kienu jsiru min-nies, jiġifieri li mhux il-kirjiet li hawn illum u ħafna affarijiet oħra. Kien hemm minn dawn l-affarijiet ma mhux daqstant. Allura l-ispejjeż kienu kawti u għax kien hemm Mintoff u għax kien gvern laburista l-affarijiet ikunu kawti wkoll. Però li nista' ngħid li bil-ftit sar ħafna. Sar ħafna tista' tgħid li kuljum kienu kun hemm affarijiet għal tista' tgħid Marzu kollu. U min jiftakarhom jiġifieri kienu festi li ta' bilħaq jagħmlu ġieħ lill-ġurnata li. Però l-miġema kienet tidher l-ewwel ħaġa kienet miġema mhux ħażin. Meta tqis ukoll li kien il-maltemp qed niftehmu ġifieri però n-nies deru li kienu kuntenti ħadu gost, però iktar milli ħadu gost l-istennija tagħti ir-rigali tagħha. Kien jidher li l-miġema kienet qed tistenna l-ħin ta' nofs il-lejl meta tellet il-bandiera Maltija. Iktar meta tellet il-bandiera Maltija milli meta niżlet l-Ingliża. Ġifieri l-istennija kienet għall-kuluri Maltija. Jum il-ħelsien mhuwiex il-pika ma' jum l-indipendenza, assolutament. Tiġat li jum l-indipendenza li huwa ċavetta politika ma tistax tgħid mod ieħor. Però l-indipendenza ekonomika ġiet fid-79, jiġifieri ċelebrazzjoni huma differenti, huma ġrajiet differenti. Dak li ġara bejn l-71 u d-79 jiġġustifika tal-li qed ngħid. Jien ngħid meta bdew jitwaqfu il-Maltijiet, ena Malta, u anke hemm il-messaġġ. Jiġifieri tant Mintoff kien konxju taħt il-Gvern Laburista kien konxju li għadna marbutin. Niftakar pereżempju meta beda t-taħdidiet mal-Ingliżi bil-71. Kien hemm min ma ħadux bis-serjetà u kien hemm min ħadu bħala miġnun għax aħna ma nistgħux ngħixu mingħajr l-Ingliżi. Dawn niftakruhom il-ġenerazzjoni tiegħi tiftakara. Jiġifieri niftakar pereżempju meta x-xandir kien għadu fidej l-Ingliżi. Meta bdew in-negozjati u beda jingħata l-ultimatum, eċċetera, bdew sejrin l-Ingliżi veru, ir-Rediffusion, it-Television Malti, l-aħbarijiet tiegħu kien iddominat minn nisa tqal tilajn it-taraġġ tal-ajruplan biex jisalpaw lem ħalli l-Maltin jgħidu wara ħasra keċċihom anke tqila di. Qed tifhem? Jiġifieri daw kollox kien fidej il-barrani. Jiġifieri jekk inti tara jien naf meta ġiet il-kriżi taż-żejt fis-sebgħinijiet, daw ġew jitnelħu minnha. Tifhem, jiġifieri qabdu għalhekk twaqfet lena Malta. It-telekomunikazzjoni kienet kollha fidej l-Ingliżi, għalhekk twaqfet it-Tele Malta. Kien hemm ħafna proġetti oħra li twaqfu appuntu għax huma parti mill-indi ma tistax inti taħseb ikollok raj veru fidejk jekk l-ekonomija qiegħda fidej ħadd ieħor. Jekk dak li jiġġenera l-ġid qiegħed fidej ħadd ieħor. Aħna nistgħu ngergru għal ħafna affarijiet, imma ħaġa waħda żgur li jagħmel Mintoff, li jagħmel il-Partit Laburista, li għamilna lina stess il-Maltin, li ħadna rajna bidejna bis-serjetà. Mhux sempliċiment ħadna ċavetta, imma tħallna d-dar, ftaħna s-serratura u tħallna. Dik hija l-ħelsien.
Għaddew 46 sena. Niftakara qisu mhux il-bieraħ qisu issa. Kien ħatar kumitat, il-chairman kien Tony Pellegrini u s-segretarju kien Joseph Attart li kien naturalment il-sindku ta' Zejtun. U bdejna naħdmu. Jiena niftakar li qabduni biex nagħmel qafas u rasqu f'dan il-kumitat. U dan qafas kien fuq lajta tal-Peres Bintov. Meta fuqet mill-meetings qal jekk għamna aħna dal-appuntament mad-destin. Għax is-sena 79 u 31 ta' Marzu f'nofs il-lejl tkun l-akbar festa l-qatrat Malta. Il-Peres Bintov xahar qabel bat għalija u għalak ta' Barbara biex jistaqsi kif ġejja l-festa. Kollox għadda, rif meta semmejtlu li hemm fireworks n-nar għax qabel fuq is-siġu u Alla lill-Ministru ara kif qed jonfoqlok flusek. Għalli kemm hemm kaxxej kien hemm erba' imma jiena kdibt u għatlu hemm tnej. Għalli tnej kemm se u daw waħda mhux biżżejjed għatlu nagħmlu waħda verit. Imma jaqsamtom minn nofs u għamiltom xorta erba'. Il-festa kellha tkun minn Bormla l-Birgu, Sant'Angelo, biċċa mill-Belt u l-Isla. Kellha tkun festa illi għaddejja l-ħin kollu fil-postijiet kollha mingħajr ma tqgħod tistella waħda lill-oħra. Kliela jintelqu mill-Customs House għal ġewwa sfin kellha tibda mis-satej u tispiċċa fis-sieta bil-lejl. Fis-satej bdejna. Fl-erba ma kont qed nistenna daħal il-vapur ta' Għawdex kien bastiment kbir jismu Għawdex u bat malajr għax aħna dak iż-żmien ma kenniex teknoloġija bħallhom, bat ngħidlu biex iżomm għall-inqas ma jidħolx quddiem il-monument, ġab il-lawċin hemmhekk. Fis-satej bdejna, fl-erba beda jinbidel għax temp. Erba taqtel iċ-ċita, idur ir-riħ, bata jgħiduli minn Customs House li l-tiġrijiet ma jistgħux ikomplu il għaliex dem qed jiżdied dieħel minn Baybreak Water dar kważi grigal il-riħ għattalhom għajdilhom jaqsmu l-premijiet kollha li hemm basta t-tabar se jagħmlu tiġrija għax in-nies mhux se jistennew iridu jagħmlu tiġrija. U hekk hemm xi dajsa li ħadd jeraq bl-ilma ma jimpurtax, xorta ħadd jieħu siema u t-tiġrija minnihom. Biss ġara illi xi l-5 ta' nofsinhar l-skipper jew inkella l-kaptan ta' dan il-bastiment Għawdex tal-Aħdejja jiena kont fuq il-bakery niddiriġi minn hemmhekk. Beda jgħid li għandu forza kbira ta' nies li għadu li jridu jmorru Għawdex fil-għaxija. U jiena għatlu l-bastiment huwa tek banda inti jekk il-għawċi li jridu jorqdu Malta minħabba l-maltemp jiena permezz tan-nies tagħna nirranġawhom li joqgħdu hekk biex joqgħdu fuq il-bastiment. Għatlu pero ekk inti tkun ħirx mux taqbad toħroġ, nafsi qabel jien rrid naf biex joħroġ waqt xi attività li qiegħda fil-baħar. Il-bastiment ħareġ, ix-xeba baħar laqala, kien bastiment tajjeb, ix-xeba baħar laqala, kelli nkun naf minn ħbib tiegħi wara. Però nista' ngħid li l-festa qisha qiegħda llum, ma kenniex komunikazzjonijiet imma kellna xi ħaġa li llum qed tonqos. Kenna r-rieda, id-determinazzjoni u qalbna. Jena niftakar li kifat fl-għalli kanna mal-Peres Bintov, b'sorpriza, għalli żewġ affarijiet, għalli għadek ma taf xejn stajsat, l mela għajdinna għalli. Għalli il-pajjiż tal-Mediterran ħajbatu t-talenti għaw, sfin u affarijiet oħra, u jena għatlu jena nixtieq li l-festa ssir mill-Maltin għal-Maltin. U għalli s-sana għamel l-lura, daqqetuna għajnuna ta' finanzi u affarijiet oħra. U jena ma xtaqx li il-barranin jitħaltu mal-Maltin, pero sibtulhom post ukoll fejn ma jkunx post prominenti. Kien hemm sfin kullum kien fl-Isla, kemm fil-Birgu, kemm Bormla. Kien hemm fuq il-baħar ma sarx biss ir-regatta, imma kien hemm esibizzjoni ta' dajjes imżejnin. Kien hemm anke atturi, kien hemm animazzjoni, il-ħin kollu għaddejja din.